qabelkom għal il-liema. Infermulkom sinjuri u nilqawkom għal shooter tal-ħadd il-ħadd. Il-weekend, it-tfal ma jkollhom skola, imma matul il-weekend xina homework, jew ħafna homework ikollhom. Issa bħalissa diskussjoni dwar dan il-homework għaddejja u għaddejja ġmiela hemm ġenituri li jaqblu miegħu, hemm ġenituri li ma jaqblux Ma jaqblu miegħu, li ma jaqblu, ġifieri hemm diskussjoni kbira wkoll. Iva. U fil-verità il-reazzjonijiet tal-ġenituri d-dar hija pjuttost waħda differenti għax inti jiddependi ħafna wkoll minnhom. U ħanorukom ftit reazzjonijiet tal-ġenituri kif nimmaġinawhom. ħankun qed norukom sitwazzjonijiet differenti ftit estremi tal-homework. Jiena ħankun il-missier li jitħassar it-tifel tiegħu fuq il-homework. Allora. Sal. Abba, wasal. Kif inti? Għandek homework il-log? Ma m'għandix xabtit namlu. Għandek xabtit tagħmlu, ma jimportax. Ħaniktib lek nota biex nġibu skuża. Imma noqogħdu attenti x'issadna li metet it-tija, in-nanna, il-ġara ħadet in-nar id-dar. Iwa, taf x'ngħidu? Illi serquna u serqu bil-kodba b'kollox u ma stajx tagħmel il-homework. Skin, murina. Abba, wasalt. Għandek homework? Għandi, ma m'għandix xabtit namlu. xabtit tagħmel il-homework, ejja ħanamluha. Ma fiex, pa. Ma tafx jibba naf skola, minn taf l-skola, ma sens komuni li tikollok. Mela, jekk għandek żewġ pulizija u erba' coms biex ikollhom indas, kemm irid ikollhom coms kull wieħed jekk ħasra. Ma wieħed jew tnejn. U dwar ikollu wieħed u. Wieħed ikollu wieħed. U da x'ħan nagħmlu bih da? X'taf x'ħan nagħmlu bih da? Ħallu jġek ħallu bih da. Indukkolhom. U l-homework jista' jagħti l-każ li jkun ċertu tensjoni fit-tfal u anke fil-familja ġenerali. Jista' jkun li forsi nagħmlu kif qalilna John Bandi li dak dejjem joqgħod fil-għoli illi għalhekk ara. L-aħħar period tal-iskola tal-klassi ma tkunx dak il-period biex jagħmlu l-homework fil-klassi. Taħt l-attenzjoni tal-allima. Il-homework għandu jsir fl-aħħar sija. Taqbel magħha? Iktar mill-li jiena xi saċ m'għandix fall niġi lejjek minn dal-homework, imma inżilt daqsxejn sa l-iskola primarja il-Mosta u staqsej daqsxejn il-ġenituri x'jaħsbu. Fil-għodu kmieni ġejt hawnhekk għaddi ġbin, għaddi. Sakemm ġenituri qed idaħħlu tfal l-iskola u se nistaqsihom daqsxejn x'jaħsbu fuq il-homework. Jkollu homework. Iva. Tiddejja li jagħmel homework id-dar. Le, kollu refreshing tal-li għamil l-iskola. U mhux karitx għalik. Le. Le, inti taqbel miegħu l-homework jew le? Ifimni, tajjeb u le. ħafna repetizzjoni tal-istess affarijiet idejquha. Issa hawn qed jissuġġerixxi li l-aħħar sija l-iskola jagħmluha homework. Ideja tajba kieku. Mhux jiġu l-estindar, anke jekk ma nkunx istanejna jien, għandha min jgħinha u jifhem aħjar minni. Dejjem hekk ngħidilha jiena miskina il-mammi tiegħi la jaħfrilha kienet taf taqra, la kienet taf tikteb. U dejjem laħedna għamilna. Illum ovvjament naħseb għax qiegħed ix-xogħol ikun jibsu. Taħseb li wasal iż-żmien imma li forsi l-aħħar sija tal-iskola minn flok jiġu bil-homework id-dar jitgħamlu. 100%. Illum il-ħajja llum hija saret stressanti. Il-ġenituri illum il-bżonn li jaħdmu tnejn. Innaqbel li jkollhom dik in-naqa żgħira ħalli jibqgħu għaddejjin u anke aħna nkunu nafu kif huma sejrin ukoll. Sewwa, isu gejġ għalik. Dak għalija mhux kulħadd jaħsibha l-istess. Thank you. Barra li jekk alla ħares qatt b'xi mod ma tagħmilx il-homework li ma tagħmlux kollu, dik l-ansjeta li kienet taqbadni fil-klassi meta b'xi mod tajt li t-teacher. Għadni niftakarni dik l-ansjeta tiġu fija meta kont ngħid lit-teacher. Kirkop! Fejn hu l-homework? Il-homework li suppost nagħmel. Il-homework dak li intik biex tagħmel id-dar għalhekk jismu homework ma jismu xi ħaġa oħra. Fejja! Ma għamiltux u għandek skuża Kirkop. Għax il-biraħ kelli ħafna x'nagħmel. U kien niżewġ. Mela ħanara issa xi kollok għalfejn ma tagħmlu. Li kelli flashback ta' kif kien ħossni l-iskola. Insomma, sinjuri, dak kien kollox dwar il-homework u aħna niltaqgħu għada.